15 ta' April, San Damjan de Worcester, saċerdot, għex bejn l-1840 u l-1889. Joseph de Worcester bħala reliġjuż Patri Damjan twieled fi Tremolo qrib Louvain fil-Belġju fit-3 ta' Jannar. Ta' 18-il sena daħal mal-Patrijiet tal-Qlub Imqazza ta' Ġesu u Marija, magħrufa bħala Picpus Fathers. Ta' 23 sena u telaq bħala missjonarju fil-Gżejjer tal-Paċifiku u ġie ordnat saċerdot f'Ħalululu fl-1864. 9 snin wara offra ruħu biex imur jaħdem qalb il-lebrużi fil-gżira ta' Molokai u wasal hemm fl-10 ta' Mejju tal-1873. B'kollox dan f'din il-gżira 16-il sena jagħmel ġid spiritwali u materjali lill-melħra għażiża tiegħu. Sa mill-bidu Damjan poġġa l-ġid tal-morda bil-lebra qabel il-ġid tiegħu. Id-dera u r-riħa ta' iċsma imħassra għall-ewwel ħasditu iżda ma ċediex. L-ilma li kien hemm ma kienx tajjeb għax-xorb, għalhekk Patri Damjan mar fil-muntanji biex ifittex ejjun friski. Wara ħafna xhur ta' ġlied kontra l-burokrazija, ġew mibgħuta xi kanen u Damjan flimkien ma' xinins tal-post bdew jaħdmu sakemm ilma safi twassal fil-kolonja. Billi fuq il-post ma kienx hemm injam biex tibni, Damjan baqa' jiffitta lill-bord tas-saħħa ta' Ħalululu sakemm tawh l-għajnuna meħtieġa. Mhux l-ewwel darba li kien jitlef il-paċenzja, iżda qatt mal-morda li kien jitrattom bl-akbar rispett. Għal kull biċċa xogħol sew jekk ta' bini jew tagħlim, sew jekk biex idewwi xi ferita jew jaħdem xi tebut, kont dejjem issib lil Patri Damjan. Manżul ix-xemx kien jintasab barra quddiem l-orfa tiegħu flimkien ma' xi gruppi raħħala jieħu gost bl-istejjer u l-kant tagħhom tal-post. Għalkemm ix-xogħol qiebes kien iqabdu l-ġuħ, mhux l-ewwel darba li qasam il-ftit ikel li kien ikollu ma' sħabu. Anki l-pipa tiegħu kien iħallihom ipejpu. Sal-1881 permezz ta' fondi mingħand l-isqof inbnew 2 orfanatrofji u 2 skejjel. L-ewwel ħadd ta' Ġunju tal-1885 qabel ħareġ għall-adorazzjoni ta' filgħodu, Damjan waqqa il-majali fuq siequ. Ra il-ġilda tinstamat iżda ma ħass xejn. F'dik il-għodwa in-nies inħasdu hekk kif Patri Damjan ma bedix il-priedka tiegħu bħas-soltu bil-kliem eżis ħuti, iżda aħna l-lebrużi. Bħalhom Damjan issa kien marad bil-lebra. Tajjeb li wieħed isemmi li fost oħrajn kien hemm soru qaddisa bl-isem ta' Marija Cope li ħadmet ma' Damjan meta kien qed itemm l-appostolat straordinarju tiegħu. Patri Damjan miet bil-lebra ta' 49 sena fil-15 ta' April tas-sena 1889 u kien midfun bożza kbira minn sħabu taħt is-siġra tal-Pandanus li taħta kien raqat meta wasal hemm l-ewwel darba. Illum fuq Molokai hemm salib tal-granit li fuqu hemm imnaqqax il-kliem m'hemmx imħabba akbar minn dik li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Ġwanni kapitlu 15 vers 13. Il-fdal tiegħu ittieħed trionfalment fil-Belġju fejn jinsab meqjun fil-kripta tal-Knisja tal-Picpus Fathers ta' Louvain. Aktar minn 33,000 lebruż, ħafna minnhom mhux insara, għamlu petizzjoni għal beatifikazzjoni tiegħu. Il-Papa Qaddis San Ġwanni Pawlu II ibbeatifikah fil-Belġju fis-sena 1995 waqt żjara pastorali li jagħmel f'dak il-pajjiż. Il-Papa Benedittu XVI iddikjara lil Damjan de Worcester Qaddis f'Ottubru tas-sena 2009. Huwa il-patrun ta' dawk milquta bil-lebra, HIV u l-AIDS.
Xi nies ħasbu li Damian de Wooster kien eroj għax mar il-Molakaj u oħrajn ħasbu li kien miġnun. Meta kleriku protestant kiteb li Damian kien ħati ta' mġiba immorali, Robert Louis Stevenson iddefendih bil-qawwa tiegħu fl-ittra bil-miftuħ lil Dr. Hyde. Hawaii mhux dejjem kienet gżira tal-ġenna. F'nofs is-sena 1800 il-baranin ġabu mard ġdid, inkluż il-lebra, li bdiet tiddomina il-popolazzjoni. Il-gvern qisu lil dawk milquta bil-lebra f'Molakaj, għażla żgħira ta' art imdawra bl-irdumijiet kbar u baħar perikolus. L-isqof talab għall-volontira mill-membri tal-Kongregazzjoni tal-Qlub Imqazza biex jaqdu lill-lebrużi għal 4 xhur kull darba. L-ewwel li intbagħat kien il-Belġjan Father de Wooster, imwieled fit-3 ta' Jannar tal-1840. Miexi fost il-mejtin ħajjin, kien jara sfruttament grottesk, faqar terribli, destizzjoni u wuġieħ emozjonali, mingħajr impjanti tal-irtsiset u b'deformitajiet fiżiċi debilitanti, huma kienu mistennija li jkabru l-ikel tagħhom stess fil-ħamrija vulkanika. L-infermiera li juriet lil Father de Wooster il-faċilitajiet disponibbli irrimarkat: m'għandniex edewwa hawn li f'Skajbiż, Remettar, Briet u Amel. Father de Wooster iċċelebra l-ewwel qudiesa tiegħu fil-kappella sħuna fejn kien ikkonfrontat bl-iżvantaġġi fiżiċi kollha tal-lebra, inkluża ir-riħa tal-ħamhom qed jitħassar. Kellu jdur lejn tieqa miftuħa biex jirnexxielu ma jirramettix, iżda il-bini kien imdawwar minn dawk li ma setgħux jidħlu fil-Knisja li kienet żgħira. Father de Wooster malajr inteba' li l-eżiljati kienu imweġġa għax qatt ma kienu miss lil xi ħadd jew pejjeb il-pipa komuni tal-post. Jekk verament rid jirbaħ il-qlub tagħhom huwa kellu jaċċettom kompletament u jirriskja l-infezzjoni. La darba jittieħed u kien jaf li kellu jmut fi żmien 3 jew 4 snin. Infatti, wara xi snin huwa kien beda il-pritki tiegħu bil-kliem aħna il-lebrużi. L-eżiljati kienu jeħtieġu kura medika. Minn barra l-lebra, il-pazjenti sofrew minn kull tip ta' infezzjoni sekundarja, infestazzjonijiet u qamel u qurdien, skabja, infezzjonijiet tal-pulmun, uġieħ ulċerat, diarea, sola u oħrajn. Huwa għen biex jittaffew dawn il-bżonnijiet kollha, ħafna drabi affaċċat b'indifferenza, dewmien u saħansitra oppożizzjoni miftuħa. F'Diċembru tas-sena 1884 innota bżieżaq severi fuq saqajh mingħajr il-preżenza ta' uġieħ. Huwa miet bil-lebra fil-15 ta' April tas-sena 1889 wara 16-il sena ta' dedikazzjoni bla xkiel. Biex wieħed jgħin finanzjarjament il-lebrużi madwar id-dinja u hemm 700,000 każ ġdid kull sena, f'Malta hemm l-Ordni tal-Karità li ilha taħdem għal dawn l-aħħar 44 sena. Issa qed titmexxa mill-Grand Priory ta' Malta tal-Ordni ta' San Lazarus, ordni antika tal-kavallieri li tiddedika l-enerġija tagħha prinċipalment tal-kawża tal-lebrużi. Tajjeb li jkollna informazzjoni dwarhom u forsi anke ngħinu lil din l-ordni. Talba. O Alla missierna, ngħidulek grazzi għal ħuna San Damian de Wooster fuq il-passi ta' ibnek Ġesu u għamar mal-lebrużi ta' Molakaj, sar wieħed minnhom anki sal-mewt u orjom li int tħobbhom, tom lura d-dinjità ta' bnedmin u futur mimli tama. Aħna wkoll rridu nimxu fuq il-passi tiegħu animati bl-istess fidi. Iftħinna għajnejna u qlubna biex nistgħu immorru għand dawk kollha li huma abbandunati, injorati u minsija. Għatihom li permezz tagħna huma jkunu jistgħu jiskopru int minn int u kemm tħobbhom. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.